Bittija ma nerġgħu niltaqgħu il-President ta' Malta George Vella organizza ikla ta' ringrazzjament lil dawk kollha li kienu fuq quddiem tal-ġlieda kontra l-pandemija fl-Isptar Mater Dei. Fisem il-poplu Malti wawx il-President irringrazzja lil dawk il-ħaddiema għax-xogħol bla waqfin u s-sagrifiċċju tagħhom. Huwa wera l-apprezzament tiegħu lejhom hekk kif bħal katina waħda bnew element ta' fiduċja fil-poplu. Nemmen u nirrifletti ħafna fuq kif inkom bħala familja kbira ħaddimtu flimkien. Anki hemmhekk jidħol l-element mbagħad tal-fiduċja li kellkom inkom wieħed fl-ieħor għaliex kif tafu din hija katina u ma jiddependix biss mill-kapijiet tad-dipartimenti jew inkella mill-professuri, ma kien hemm katina sħiħa ta' xogħol li rid isir u kull wieħed kien qiegħed jafda fuq il-kapaċitajiet ta' ħaddieħor. Il-President appella lil pubbliku għal kawtela f'dan iż-żmien u sqar kif din il-pandemija għalmitna kif kull xogħol huwa imprezzabbli. Sostna wkoll li din mhix se tkun attività ta' darba, hekk kif fil-ġimgħat li ġejjin se jkunu qed isiru dijalogi siemini ma' ħaddiema fuq smoħra li ħadmu b'saħħithom kollha kontra l-pandemija. Il-Kap Eżekuttiv tal-Isptar Mater Dei Silja Falzon ukoll tagħti r-ringrazzjament tagħha lil kull ħaddiem u ħaddiema fl-isptar.